Dan l-aħħar il-Marsa kienet ħafna fl-aħbarijiet minħabba l-eluq tal-Power Station. Iżda din ma kienitx l-uniku konsegwenza pożittiva ta' deċiżjonijiet meħuda mill-Gvern jew Kunsill b'maġġoranza Laburista. Meta tlieta filgħodu żaret il-lokalità s-Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Abela hija fissret kif il-Partit Laburista qed iżomm il-wedi tiegħu mar-residenti ta' din il-lokalità. 3 snin ilu meta ġejna hawnhekk bħala Partit Laburista konna wedna lil dan il-lokal illi Gvern Laburista se jkollu żewġ prioritajiet. Dik li jagħlaq il-Power Station tal-Marsa u li jsolvi l-problema ta' drenaġġ fit-triq is-Sajjieda. Gvern Laburista wara sentej biċċu minn quddiem illum ngħid illi dawn iż-żewġ proġetti ġew indirizzati u ftit tal-ġranet ilu ngħalqet il-Power Station tal-Marsa. Abela kienet akkumpanjata mill-kandidati tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet lokali. Hawn faħret ukoll numru ta' proġetti illi wetta il-Kunsill Lokali tal-Marsa, fosthom il-binja amministrattiv tal-Kunsill Lokali li permezz tiegħu il-Kunsill Lokali tal-Marsa qiegħed ikun aktar qrib in-nies. Rajna il-Kunsill Lokali tal-Marsa ħadem matul dawn is-snin favur ir-residenti tal-Marsa, rajna numru ta' proġetti li saru. Kien hemm anke xogħol fil-funzjoni, rajna xogħol fil-funzjoni soċjali ta' dan il-Kunsill fejn bil-binja amministrattiv il-ġdid il-Kunsill Lokali tal-Marsa kien viċin ir-residenti bil-proġetti kemm ta' edukazzjoni u anke viċin l-anzjani tal-lokal. Rajna wkoll proġetti ta' infrastruttura. Fil-lokalità tal-Marsa l-Partit Laburista għandu jikkontestaw 7 kandidati.